Kważi nofs miljun euro f'ċekkijiet u depożiti fi flus kontanti daħlu f'kont bankarju f'Jersey fisem il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia. Żvelat dan il-gazzetta The Sunday Times of Malta. L-għada li Delia sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet ta' malajr biex jiġi investigat kif ħarġet informazzjoni dwaru. L-istorja tmur lura snin 2000 meta allegatament Delia kien involut f'każ ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni. L-allegazzjonijiet saru mill-blogger Daphne Caruana Galizja fl-eqel tal-kampanja tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Galizja allegat li mal-20,000 sterlina fix-xahar kienu jidħlu fil-kont ta' Delia. Flus li allegatament kienu ġejjin minn kirjiet ta' proprjetà li kienet qed tintuża għal burdell f'Soho. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ wara li rċieva mistoqsijiet minn The Times, Delia qal li talab li l-pulizija tinvestiga dawk li sejjaħ dokumenti b'fir envelopes li kienu għand it-Times. It-Times irrapportat li skont tarif li wasal għandha, investigazzjoni tal-FIU konkludiet li kien hemm informazzjoni biżżejjed li turi li l-kont li kellu Delia f'Jersey se tantuża l-ħasil tal-flus. Fir-rapport jingħad li għaddew kważi 350,000 sterlina fi flus kontanti u ċekkijiet li ġew iddepożitati fil-kont ta' Jersey. Ingħad li waqt li Caruana Galizja kienet qalet li kienu jgħaddu 20,000 fix-xahar, l-investigaturi sabu li kienu jiġu depożitati bejn 400 u 16,000 sterlina. Jingħad li l-ammonti kbar li ġew trasferiti u l-mod kif kienu qed jiġu depożitati waslu lill investigaturi biex jikkonkludu li dawn ma kinux flus ġejjin minn kirjiet. It-Times iżidet tallega li l-fondi mill-kont ta' Delia ġew trasferiti f'żewġ kontijiet fl-Iżvizzera u f'kont fil-Bank of Valletta ta' kumpanija li l-benefiċjarji tagħha huma sidin fil-Bahamas, illi ħadd ma jaf min huma u li min tal-inqas kellhom xi proprjetajiet li kienu jintużaw bħala bridel. Mistoqsi mill-ġurnalisti biex jispjega għaliex mexa l-flus fl-Iżvizzera, Delia flimkien ma' liti l-eminija tiegħu Pier Portelli irrifjutaw li jwieġbu u ħarġu l-barra. When you opened your Jersey account, why did you move money to Switzerland, Dr. Delia? Why did you move money to Switzerland, Dr. Delia? Pierre, why did he move money to Switzerland, Pierre? Sadan it-tant, il-Kap Nazzjonalista għadu qed jirrifjuta li jitlob inkjesta maġisterjali dwar dawn l-allegazzjonijiet gravi li sansitra kienu waslu lil kumitat tal-Etika tal-Partit Nazzjonalista biex jirrikunsidra il-pożizzjoni tiegħu mit-tellieqa għall-Kap. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.